Il-Gvern qed ikompli jimplementa iktar bidliet fil-qasam tal-ġustizzja. Dan bilan li s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna tkun immodernizzata. Fost oħrajn dan qed isir bit-twaqqif tad-Dipartiment tal-Ġustizzja. Dipartiment li se jkun immexxi minn Natalino Attart li Mawa News spjega aħjar l-għanijiet ta' dan id-dipartiment. Fil-passat, il-qasam ta' ġustizzja kien kollu jiġi trattat mill-Ministeru. Illum il-ġurnata, mhux illum il-ġurnata biss imma anke aktar mod partikolari bħala Malta membru fil-Unjoni Ewropea. U wkoll minħabba l-obbligu li għandna mhux biss Ewropej imma anke internazzjonali, il-ħtieġa li jkun hemm dipartiment illi jkun qiegħed jikkoordina s-servizzi kollha li għandhom x'jaqsmu mal-ġustizzja ilha tinħassem għallum mod partikolari kien wasal iż-żmien li dan id-dipartiment jitwaqqaf. Natalino Attart spjega li d-dipartiment se jkollu sehem importanti fir-riforma tal-ġustizzja. Dan anke għaliex dan id-dipartiment sejjem biex titnaqqas id-dipendenza fuq il-qrati. Funzjonijiet li qabel kienu tal-qorti jew l-Avukat Ġenerali issa se jkunu fidejn dan id-dipartiment. Dan id-dipartiment se jkun qed jara li dawn l-istrutturi ġodda jitwaqfu u kif ħajibdew jaħdmu. Biżejjed insemmilek, waħda mill-ewwel miżuri se tkun l-għajnuna legali. L-għajnuna legali li bħalissa m'hemm struttura mhijiex strutturata se jkun hemm aġenzija li taħdem fuq l-għajnuna legali. Id-dipartiment se jfittex ukoll is-sem ta' esperti barranin li jistgħu jgħinu lil pajjiżna ikompli jimplementa bidliet f'dan il-qasam. Il-dipartiment, kif forsi semmejt qabel, ħajkun involut anke f'aspetti ta' obbligi li għandna taħt l-Unjoni Ewropea u anke internazzjonali. Se jkun qed jara kif jista' jisfrutta il-kuntatti li għandna ma' istituzzjonijiet u ma' pajjiżi oħra biex naraw kif nistgħu nitalmu mill-esperjenzi tagħhom, esperjenzi ta' prattiċi tajbin, esperjenzi ta' fejn irnexxew u fejn ma rnexxewx. Kif ukoll qed nesploraw kif nistgħu nisfruttaw ukoll li jkollna esperti minn barra bil-għajnuna ta' dawn l-istituzzjonijiet biex inkunu nistgħu nirriformaw is-sistema tagħna. Attart spjega wkoll li d-dipartiment għandu lan li jinforma lil pubbliku b'dak li jkun qiegħed isir. Għal dan il-għan diġà ppubblika l-ewwel pubblikazzjoni tiegħu bit-tema tkun il-medjazzjoni.